Kemm sa jkollna festa kbira ikel xorb mill-ċestun. Fost il-ġeneri tal-kant popolari ma nistawx ma nsemmux il-ballati. It-tim tagħna ltaqa' ma' riċerkatriċi żagħżugħa Ritjan Camilleri sabiex jiskopri dan il-ġeneru aktar mill-qrib. Il-ġeneru tal-ballata fih innifsu jirrakkonta ġrajja. Tajjeb li ngħidu li dan il-ġeneru għadda minn diversi bidliet. Laħaq il-qofol tiegħu fl-era romantika u kien imsejjaħ ukoll bħala ġeneru tar-romanza. Issa il-ġeneru tal-ballata ma kellux għamla fissa, imma ħafna drabi kien jinkiteb bis-settenarju jew bl-endeka sillabu. Issa apparti minn hekk tajjeb li ngħidu li l-ballata fiha nnifisha l-element ewlieni tagħha matul iż-żmien baqa' dejjem l-element narrattiv li hija versifikazzjoni narrattiva. U ħafna drabi tirrakkonta it-tiġrib tal-ħajja, l-imħabba u l-intriċċi tagħha u elementi nazzjonali. Issa bħala għanijiet għandna diversi għanijiet qodma li għaddew matul is-snin fosthom insibu l-Arusa tal-Mosta sewwa li hija waħda mill-eqdem. L-Arusa tal-Mosta tirrakkonta ġrajja ta' din l-Arusa li nsterqet mit-torok fil-jum tat-tiġ tagħha. Apparti minn hekk imbagħad hemm l-għanja tal-awditur sewwa li tirrakkonta ġrajja ta' kif it-traditur iħallas għal emilu. Hemm ukoll id-delittu l-mewt ta' Pawlu Tork, kif ukoll il-fatt ta' De Martino ta' Giuseppe Xiberras, u forsi għanja li aħna familjari aktar magħha jista' jkun li hija Katrin tal-Imdina minħabba li tiġi magħalma fl-iskejl sekondarji tagħna. Jinħassu wkoll sforz minn kittieba u poeti romantiċi moderni kif ukoll kontemporani biex jiktbu f'din l-iskema tal-ballata. Fosthom insibu il-bejta fis-sur ta' Anton Butiġieġ u l-imħabba ħaqqu mewt ta' Carmenu Vassallo. Tajjeb li ngħidu li ħafna minn dawn il-ballati jirrakkontaw ġrajiet taqtin jew inkella ta' mħabba u f'ċerti każi insibuhom it-tnejn flimkien. Jiena fir-riċerka tiegħi analizzajt bażikament l-għana tal-fatt fit-tieni nofs tas-seklu 19. Interessanti kif minkejja n-nuqqas ta' letteratura ta' dan il-popolin sewwa, dan il-popolin xorta rnexxielu iħaddem skemi sewwa fis-sempliċità tiegħu. Tajjeb, motivazzjoni ewlenija li nirriċerka dan il-qasam kienet it-taħlita li irnexxielu jiżvolġi sewwa il-versifikatur, il-ħila artistika tiegħu ma' fatt storiku li ma jista' jinbidel qatt. Tajjeb, jiġifieri din it-taħlita interessanti ħafna. Motivazzjoni sekondarja lejn biex nistħarreġ dan il-qasam kienet li dan il-ġeneru għadda minn storja, ġifieri il-fatt storiku seħħ fil-passat, però għadu jiġi esekwit bil-qari u blana ta' dan il-fatt fil-preżent u anki saħansitra nistgħu ngħidu li jista' jkun ta' ħolqa għall-futur, ġifieri jekk inqisuh bħala talima morali, nqisuha bħala talima morali għal ġejjieni. Kemm sa jkollna festa kbira ikel xorb
Eskun, dik Marianna Isam Rewħan u dak Tony Ċempurjun. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.